Il-qorti ddikjarat li fl-aħħar affidavit ippreżentat nhar it-tnejn li għadda l-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet Jeremy Harbinson għal ħafna affarijiet żbaljati waqt li tenniet li mhux se jsiru aktar xhieda fil-kawża relatata qabel issir ix-xhieda tiegħu. Fawla 22 quddiem l-imħallef Edwina Grima l-erba' filgħodu suppost komplit ix-xhieda tal-esperti fl-inkjesta tal-isptarijiet. Madankollu il-pjani sfaxxaw fix-xejn wara li l-Irlandiż Harbinson kien bagħat affidavit b'email fejn iddikjara li qatt mhu se jiġi lura Malta u li mhux disponibbli biex ikun involut fl-ebda proċeduri li għaddejjin fil-qorti fuq il-bażi tar-rapport li fi kliemu stess u ikkordina x-xogħol kollu fuqu. Minkejja dan l-imħallef Grima saħqet li minbarra li l-affidavit mibgħut mill-avukati ta' Harbinson kien fih affarijiet żbaljati. L-unika soluzzjoni li tista' tiġi kkunsidrata f'dan l-istadju li Harbinson jibgħat l-affidavit bil-mod oriġinali tagħha kif inhu mitlub bil-liġi Maltija. Fis-seduta kien imissu ukoll l-esperta Serba Miroslava Milenovic biex tixhed brabta mal-każ li jikkonċerna lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat fost l-oħrajn. Iżda l-avukati tad-diviża saħħu li m'għandha titkompla l-ebda xhieda qabel b'xi mod jew ieħor tinstema' dik tal-istess Harbinson. U dan għax l-istess Milenovic ibbażat ċertu konklużjonijiet fuq Harbinson. Id-diviża sostniet li hu inaċċettabbli li espert tal-qorti ma jridx jitla' jinxed u jibqa' r-Renju Unit filwaqt li ħaddieħor għandu taħt rasu ordni ta' friżar ta' €1,000,000. Fid-digrit tagħha l-imħallef Grima konkludiet li wara li rċevit il-korrispondenza minn avukati fir-Renju Unit li qed jiddikjaraw li jirrappreżentaw lil Harbinson l-affidavit hu bi skopja u mhux oriġinali. Il-qorti ordnat lill-espert li tħallas €11,000,000 għax-xogħol tiegħu u tat-tim tiegħu fl-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella biex jippreżenta l-affidavit fil-forma oriġinali tiegħu. Fl-istess ħin ġibdet l-attenzjoni lill-espert li l-proċeduri f'dawn il-qrati huma regolati fil-liġi Maltija u mhux dawk tar-Renju Unit u għalhekk irid joqgħod għal dak li tajt il-liġi Maltija. Sostniet li r-rapport imħejji minn Harbinson u mill-esperti l-oħrajn jifforma parti mill-provi ta' dan il-każ u allura skont l-istess liġi Maltija u jista' jissejjaħ kull ħin bħala xut biex jikkonferma ir-rapport tiegħu stess u jsirlu kontro eżami tad-difiża kif stabbilit mhux biss mill-liġi Maltija imma wkoll dik Ewropea u internazzjonali.